B'daqqa ta' pinna fil-Ministeru tas-Saħħa ġie ffirmat ftehim settorjali ġdid għad-dentisti fl-Isptar Mater Dei. Wara aktar minn kwart ta' seklu bl-istess kundizzjonijiet, il-Ministeru tas-Saħħa u l-Unjin Ħaddiema Magħqudin iffirmaw ftehim li se jissarraf f'pagi ogħla għad-dentisti, kundizzjonijiet tax-xogħol aħjar, opportunitajiet għal dawk li għadhom iridu jsiru dentisti u fuq kollox servizz aħjar lill-pazjenti. Id-deputat Prim Ministru tas-Saħħa Chris Fearne spjega li minħabba direttivi fl-aħħar xhur frott nuqqas ta' ftehim akkumulaw listi ta' stennija b'detriment għal pazjenti. Għaldaqstant dan il-ftehim jara li jindirizza nuqqasijiet eżistenti fl-istess waqt li joffri ċans ta' aktar speċjalizzazzjonijiet għal dawk li jaspiraw li jispeċjalizzaw fis-saħħa tal-ħalq. Aħna dan li ngħidina sodisfazzjon għax aħna nitkellmu dejjem fuq il-ħaddiema u t-taħriġ tagħhom u naħseb hawnhekk qegħdin naraw kif niżġu tajjeb flimkien relazzjonijiet industrijali u wkoll it-titjib u l-ameljorament tal-professjonisti tagħna. Fil-ftehim hemm ukoll qafas li ħejji bażi tajba biex jerġgħu jibdew jingħataw servizzi ta' emerġenza fil-ħdud u fil-festi. B'dan is-sector agreement ħajkunu anka effiċjenza iżjed matul il-ġurnata, hemm iżjed il-lok ta' extra sessions, però wkoll estensjoni għal ħdud ukoll. U allura hemm din l-opportunità biex il-pazjent ikun jista' jieħu servizz aħjar u dak li ngħidina sodisfazzjon. Il-Ministru tas-Saħħa tenna l-impenn tal-Gvern li jagħti lura dak li amministrazzjoni Nazzjonalista ħadet lill-pazjenti, jiġifieri servizzi ta' dentistrija fil-komunità. Dan kif snin ilu ittieħdet deċiżjoni biex jingħalqu l-kliniċi dentali li l-Gvern kellu fiċ-ċentri tas-saħħa u għaldaqstant is-servizz waqa' biss fuq Mater Dei. Iżda issa iċ-ċentri tas-saħħa l-ġodda se jkollhom servizzi ta' dentistrija u mhux biss. Għad nidħlu f'ftehim ma' numru ta' dentisti privati biex il-Gvern jħallas għas-servizzu imma l-pazjenti tagħna jieħdu servizz ġo kliniċi privati. Fil-fatt din is-sena il-pjanu li jkollna 8,000 dental check-up li ħallas għalihom il-Gvern fil-kliniċi privati, 5,000 filling u 500 dentatura denture illi jsiru fil-kliniċi privati u ħallas għalihom il-Gvern. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.